L-erba' filgħodu, il-mexxej Laburista Joseph Muscat nieda t-tielet minn sensiela ta' proġetti pilota li l-Partit Laburista qed jippreżenta r-riġenerazzjoni tal-oqsma tad-djar. Huwa proġett li jpoġġi enfasi kbira fuq l-ambjent u li jagħti kumpens ambjentali liż-żona tal-qasam tad-djar f'Kordin li hija waħda mill-iktar żoni mniġsa fil-pajjiż. Il-proġett pilota li l-ewwel jitpoġġa l-konsultazzjoni pubblika ma' residenti huwa r-riġenerazzjoni tal-qasam ta' djar f'Kordin. Dan il-proġett isegwi dak tal-qasam ta' djar f'Tamlit fil-Mosta u tal-erba' mwieżeb f'San Pawl il-Baħar. Joseph Muscat qal li din iż-żona f'Kordin tħallit mitluqa mill-Gvern għal diversi snin. Qal li huwa stmat li l-proġett jiswa madwar 450,000 euro u li jista' jsir bi sħubija bejn il-Gvern, il-Kunsill Lokali flimkien mal-privat. Proġett li Gvern ġdid huwa determinat li jwettaq tkun xi tkun il-maġġoranza fil-Kunsill Lokali elett fl-10 ta' Marzu li ġej. Konxi mill-problema ta' parkeġġ f'din iż-żona l-Partit Laburista ħaseb biex jorganizza aħjar din is-sistema u b'hekk se jiżdiedu l-ispazji ta' parkeġġ kemm għall-familji kif ukoll għall-istudenti u l-għalliema tal-MCAS. Parti oħra importanti mill-proġett propost tinkludi żona ta' rikreazzjoni għat-tfal li tkun tista' titgawda wkoll mill-anzjani b'faċilitajiet apposta lihom. Iż-żona se tkun imdawra wkoll bis-siġar u jikkumplimenta dan il-proġett se jkun hemm ukoll faċilitajiet ta' riċiklaġġ, sistema biex jinġabar l-ilma tax-xita, servizz tal-Wi-Fi internet b'xejn, kameras tas-sigurtà kif ukoll l-użu ta' enerġija alternattiva.